4 xhur qabel il-Belt Valletta tieħu t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura, il-Fondazzjoni Valletta 2018 fetħet uffiċini ġodda fil-Belt Valletta. F'konferenza tal-aħbarijiet, iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018, Jason Mikallef, qal li ċ-ċaqliq mhux biss se jtejjeb il-ħidma għas-sena li jmiss, imma wkoll se joħloq sinerġija bejn id-dipartimenti sabiex l-affarijiet jimxu b'mod aktar effettiv. Dawn huma kwartier importanti ħafna fejn għandna l-ikbar nukleu ta' ħaddiema jaħdem flimkien, kulħadd jaf x'qed jagħmel, kulħadd jaf x'inhu r-rol tiegħu, allura naħseb illi issa għandna dan iċ-ċans ħafna iktar qawwi li kulħadd jiġbed il-ħabel minn naħa waħda u naturalment wieħed jistenna bil-kbir biex fil-ġimgħat li ġejjin ikompli għaddej dan il-countdown dan ix-xogħol kbir biex is-sena d-dieħla tkun verament l-aqwa sena li qatrat il-Belt Valletta. Waqt li raw il-preparamenti li qed isiru għal Valletta 2018, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista tennew li dan il-bini se jkun aċċessibbli għal kulħadd u mingħajr ebda xkiel. Minn hawnhekk jiġi operat il-proċess kollu tas-sena kulturali li hija 2018, mhux hekk biss, imma minn hawnhekk ukoll ħajibda il-legat biex wara di 2018 il-Belt Valletta tibqa' il-Belt Kapitali tal-Kultura tal-Ewropa. Is-Segretarju Parlamentari De Battista spjega li l-uffiċini se jkunu maqsumin f'5 dipartimenti differenti li flimkien tul is-sena li ġejja se jaħdmu biex imexxu programm li għandu jħalli legat b'saħħtu li jibqa' jinżamm minn amministrazzjonijiet tal-futur.